Kolombjan ta' 33 sena nżamm arrestat wara li ġie mixli li ppreżenta kuntratt tal-kera falz lill-Aġenzija Identità għal permess ta' residenza tiegħu. Viżibilment emozzjonat huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Id-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest li ma talba ġiet miċħuda kif l-imputat m'għandux indirizz fiss. F'każ separat Kolombjana ta' 58 sena nżammet arrestata wara li ġiet mixlija li ppreżentat kuntratt tal-kera falz lill-Aġenzija Identità. Hija wkoll wieġbet mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontriha. Fil-qorti ntqal kif l-imputata marret l-Aġenzija Identità biex tikseb permess ta' residenza u wara li saru l-proċessi ta' verifika rriżulta li l-kuntratt tal-kera tal-imputata kien fals. Id-difiża talbet tal-ħelsien mill-arrest li ma talba sabet l-oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni kif l-istatus tal-imputata huwa legali. Iż-żewġ persuni nżammu arrestati għal fini ta' sigurtà nazzjonali. Maltija ta' 32 sena li jisimha ma jistax ixxandar fuq ordni tal-qorti inżammet arrestata minkejja li wieġbet mhux ħatja għal possess ta' droga mhux għall-użu personali. L-imputata ġiet mixlija wkoll li kienet riċediva li kisret il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest u li nstabet fil-possess ta' sustanzi fil-parametri ta' klabb, skola jew post fejn jiltaqgħu iż-żgħażagħ. Hija wieġbet mhux ħatja l-akkużi miġġuba kontriha. Fil-qorti ntqal kif mal-imputata kien hemm ukoll persuna oħra li ħarbet minn fuq il-postu li qed tiġi mfittxija mill-pulizija. L-allegat każ seħħ f'lukanda f'San Ġiljan filwaqt li brabta ma' dan il-każ għadha għaddejja inkjesta. Id-difiża għamlet talba l-ħelsien mill-arrest li ġiet miċħuda mill-qorti.